meta jkun bniedem ikollu dis-serenità li tiġi minn din il-preżenza tat-talb mibnija fuq il-fidi, allura ikollu il-paċi u hija l-paċi illi tagħti dik bl-Ingliż isejħula cheerfulness, joy, jiġifieri il-ferħ. U Mater Teresa kienet imma propju tirradja tixxerret il-ferħ. Dejjem bit-bissima, jiena rajta ta' meta ma kienx bit-bissima, meta kienet bil-buri u meta kienet irrabjata, però qatt ma kienet bla paċi. U dina, din il-paċi infatti kienet tgħid il-karizma l-sorijiet tagħha kienet tiġborhom f'dawna il-virtujiet. Kienet tgħid l-ewwel kienet tibda loving trust, imħabba, fiduċja ta' mħabba, tal-imħabba, imma tliet ħajtek kolonni tal-ispiritualità ta' Sorjiet ta' Mater Teresa. Qegħdin fil-kostituzzjonijiet tagħha. Loving trust, imħabba li tiftaħ qalbek għal fiduċja sħiħa. Total surrender, li ċedi kollox mod totali li hija aħna l-Ġeżwiti nsejħula libertà tal-ispirtu. Libertà għal kollox, ma nċedi kollox, m'għandix agendas f'ħajti. U r-riżultat ferħ, cheerfulness. Kif jgħidu qaddis li huwa qalbu sewda, huwa mhux qaddis imma mdejjaq. Il-ferħ huwa il-manifestazzjoni tal-Ispirtu tal-Alla. U allura dina u di tfisser konkretament għax medita kollox hekk. Kollox tagħti mbagħad formola prattika ħafna. U tgħid il-ferħ jibda bit-bissima. Mela għandek il-buri tbissem. U dik tnissel il-ferħ fik stess u f'dak ta' madwarek.